Tul 2019 ir-rata ta' suwiċidju f'pajjiżna baqgħet stabbli għas snin preċedenti. Dan sostnieh il-Kummissarju tas-Saħħa Mentali John Kakija ma' One News. Nistgħu ngħidu li mid-dejta preliminari li għandna il-sitwazzjoni baqgħet eżattament kif kienet f'dawn l-aħħar snin, stabbli b'żewġ persuni jmutu b'suwiċidju kull xahar matul l-aħħar 12 xahar. Kakija qal ukoll li sitwazzjonijiet partikolari li persuna tgħaddi minnhom jistgħu iwasslu għal suwiċidju. Huwa ċar li sitwazzjoni ta' stress qawwi ħafna jew depressjoni huma l-iktar żewġ raġunijiet għalfejn persuni jikkontemplaw li itemmu ħajjithom. Il-Kummissarju għas-Saħħa Mentali qal li bħala s-soċjetà għandna nkunu attenti aktar għal dawk qrib tagħna u fejn ikollna suspett li persuna qed tikkonsidra tneħħi ħajjitha bidejha għandna ngħinuhom. Irridu nkunu ħafna attenti, ħafna sensittivi għan-nies ta' madwarna. Fi persuni madwarna li għaddejjin minn stress qawwi, li għaddejjin minn depressjoni qawwija partikolarment u ma niddejqux fl-opinjoni tiegħi insaqsu d-domanda kruċjali lil persuni li għaddejja mit-trabil. Isma' int qed tikkontempla li ttemm ħajtek. Dwar dan Kakija qal li għalkemm fil-passat professjonisti ma kinux jaqblu ma' din id-domanda, studju illi sar riċenti wera li huwa importanti li dejjem tistaqsi din il-mistoqsija kruċjali. Dari ma kienx jaqblu magħha din it-tip ta' domanda. Illum jidher ċar illi anke mir-riċerka li saret illi d-domanda hekk tgħaddilek minn ġo moħħok li persuna viċin tiegħek qiegħed jaħseb li temm ħajtu b'suwiċidju, saqsih id-domanda. Taf tkun dik id-domanda, dik ir-risposta ta' tiegħu jew li jiftaħ qalbu miegħek, taf tkun il-bidu li jibda jfittex il-għajnuna u jfittex il-kura meħtieġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.